Raġel jinsab fil-periklu tal-mewt wara l-inqaleb vettura f'Birzebbuġa. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija fit-triq tal-Papa f'Birzebbuġa. Mill-ewwel sħarriġ irriżulta li raġel ta' 27 sena residenti b'Birzebbuġa kienet isuq Land Rover Defender u tilef il-kontroll tal-vettura laqa tarblu tad-dawl u inqaleb. Fil-Land Rover kien hemm ukoll żewġ tirġiel ta' 30 u 34 sena, it-tnejn residenti iż-Żejtun. Tim mediku mar fil-post sabiex jassisti hekk kif issejħet ambulanza sabiex tieħu s-sewwieq u ż-żewġ tirġiel l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Is-sewwieq ġie ċertifikat li weġġa' serjament filwaqt li ż-żewġ tirġiel qed isofru minn ġrieħi gravi. Il-Maġistrat tal-Assa Monika Vella ġiet informata b'dan l-inċident u ħatret inkjesta. Sewwieq ta' mutur weġġa' gravi wara li kien involut f'inċident fil-Ħamrun. L-inċident seħħ il-ħadd tas-sigħata wara nofsinhar fit-triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li kienet seħħet ħabta bejn mutur misjuq minn ġuvni ta' 19-il sena residenti il-Ħamrun u Toyota misjuqa minn Libjan ta' 21 sena residenti San Ġwan. Tim mediku mar fil-post sabiex jassisti s-sewwieq hekk kif issejħet ambulanza u ttieħed l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq dawn iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin.